Droga sintetika li qatlet 72,000 persuna fl-Istati Uniti jidher li hemm ċans titfaċċa fl-Ewropa u f'Malta. Dan hekk kif il-Laboratorju tal-Analiżi tad-Droga Forensika fl-Università ta' Malta ħarġet ktejjeb li juri x'għandha tagħmel persuna li tiltaqa' ma' droga sintetika magħrufa bħala l-fentanyl. Skont l-istqarrija mill-Università ta' Malta, s-Soċjetà Maltija tiġi infiltrata minn żewġ tipi ta' drogi sintetiċi magħrufa bħala cannabinoids u catenounds. Magħhom issemmit ukoll il-fentanyl li jidher li qed tinfiltra sew fl-Ewropa. Il-fentanyl hija opioid sintetiku b'saħħtu simili ħafna għal morfina, iżda bejn 50 u 100 darba aktar b'saħħtu skont l-Istitut Nazzjonali tal-Abbuż mid-Droga fl-Istati Uniti. Filwaqt li din hija wkoll mediċina li tista' tiġi ordnata minn tabib, jidher li qed tiġi manifatturata wkoll b'mod illegali. Dan infatti hija tqajjem aktar tħassib. F'kummenti li l-assistent kummissarju tal-Pulizija Dennis Tewma għadda wissa li din id-droga ta' faċilment tikkawża mewt anki jekk tittieħed b'dożi żgħar. L-istess droga letali taf tħalli effett fuq in-nifs anki permezz ta' 2 jew 3 milligrammi biss, apparti li jaf tħalli wkoll effett jekk tmissa mill-ġilda jew ma' għajnejk. Bħal drogi oħra, il-fentanyl taffettwa l-parti tal-moħħ li tikkontrolla l-uġigħ u l-emozzjonijiet. Skont l-istitut, meta wieħed repetutament jieħu l-opioidi, il-moħħ jaddatta droga u jagħmilha diffiċli li wieħed iħoss sodisfazzjon minn xejn ħlief id-droga nnifisha. L-effetti tal-fentanyl jinkludu kuntentezza estrema, għajja, sturdament, konfużjoni, konstipazzjoni, sedazzjoni, problemi bin-nifs u anki li wieħed jintilef minn sensieħ.